Jgħettilhom, jgħettilhom naqra. Mela, ħanajdilkom, intom dilettanti tal-muturi, laqajtin fuq tarawna dilettanti tal-muturi, sewa, sa nagħmlu konna ħna. Ħanippruvaw nagħmlu xi ħaġa tajjeb, issa taħdem tajjeb, ma taħdimx. Eżatt. Fakit, m'hemmx tagħmel, U m'hemmx għak tagħmel. tarawni xraqqas. Aħna ħanamlu Podcast tajjeb, relatat ma' muturi. Relatat ma' muturi. Mux reviews ta' mux għodra għamlu reviews. Le, xinkella morqdu. Le, ħana n-intervistaw, mux n-intervistaw, n-nodu ma' persuna. Redi, meret ġibni l-le, osta. Nekul għu filmat. Sajġon. Dal-kamra persona li titkellem, mux għana. ħadġu persuna vera, ħanodu relax, nitkellmu miegħu, relax, daħqa l-emmola u ċajta fuq. Imma dejjem ir-relatat xuħlit. Dejjem ma' muturi. Ma' muturi, ma' Forse muturi. neklu xi ħaġa, nixorbu xi ħaġa. Eżatt. U toqgħodu fil-għaxija taraw naqra il-podcast tan. Aħna ħanaġlu mistax jismu jew le. Ħallukom tistennew Għalkun naqra. tistennew. Immek taraw, tellajt video żajda l-għodu. Jena l-Konrad. Hemm xejn żgħir, ġbek tagħmlu slow motion tindunaw xejkun jismu l-podcast ukoll. Issa kien dejqu waħdek bil-mobile u tellaw fil-fuq. Dazzek, għax dejjem diġà. Ħamorru ċaw, sa il-ħin.